Is-sena l-oħra ingħataw 45,518 ġitazzjoni minn 23 speed camera li jinsabu madwar il-pajjiż. Minnhom aktar minn 38,000 kienu vettura maqbuda li kienu għaddejjin veloċità li kienet sa 15 km/h mil-limitu tal-veloċità stipulata, fil-waqt li kważi 7,000 vettura kienu għaddejjin veloċità li kienet iktar minn 15 km/h mil-limitu stipulat. Is-sena li għaddiet neħew iż-żewġ speed cameras li kien hemm fil-ħruġ mill-mini ta' Santa Venna, fil-waqt li twaħlu żewġ speed cameras ġodda fit-triq il-Kosta. Minn informazzjoni li kiseb One News, meta mqabbel ma' 2019, il-kontravenzjonijiet għal sewqan eċċessiv fit-toroq Maltin is-sena l-oħra naqsu bi 15%. L-iżjed speed camera li minnha nagħtaw ċitazzjonijiet tkun dik li hemm f'ħattart. Minħabba li din l-speed camera tinsab f'żona residenzjali, l-ammont ta' veloċità massima hija ta' 50 km/siegħa. B'kollox mill-speed camera ta' ħattart ingħataw kważi 7,200 ċitazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-LEZA, Svetlik Flores, sostna li biex jitneħħew speed cameras jew jinbidlu l-limit tal-veloċità hemm proċess sħiħ. Fejn ikun hemm bdil ta' toroq, u allura wieħed jikkonsidra mbagħad li ma' konsiderazzjoni titlaq primarjament mill-Awtorità ta' Trasport, Trasport Malta, li jisma' jekk hemmx il-bżonn li jew titċaqlaq l-speed camera jew jinbidel l-speed jew saħan sitra li tista' titneħħa wkoll. Is-Sur Flores spjega li l-ogħla veloċità reġistrata minn speed camera matul is-sena li għaddiet kienet ta' 179 km/siegħa mill-kamera ta' ħall-Qolmi direzzjoni lejn ir-Rabat. Il-kap eżekuttiv sostna li l-istatistika tul l-speed cameras qed innaqsu sewqan eċċessiv fit-toroq Maltin. L-speed camera tħalli l-frott meħtieġ. Aħna hekk qed nitkellmu fuq speed cameras fissi li hemmhekk qed timmonitorja żona li fejn naraw li qed ikun hemm numru ta' aċċidenti jibda l-proċess biex titwaħħal waħda fis